Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella ċaħdet it-talba biex Sigmund Mifsud, l-ex CEO tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, jerġa' jixhed fil-każ li fih qed jiġi akkużat bit-tbammir ta' evidenza, abbuż ta' poter u ostakolu għall-ġustizzja. Każ marbut ma' allegazzjonijiet ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Matul is-seduta, id-difiża talbet lill-ex CEO jerġa' jixhed sabiex jiċċara ċerti aspetti tar-relazzjoni tiegħu mal-allegata vittma, kif ukoll ir-relazzjoni tiegħu ma' ex impjegat li kien ammetta li fastidja lill-istess mara u li aktar tard instab ħati. Il-prosekuzzjoni u l-parti ċivili opponew din it-talba u sostnew li Mifsud kien diġà xed fil-proċeduri preċedenti u kien ġie kontraeżaminat b'mod estensiv. Barra minn hekk, wara x-xhieda tiegħu kienu diġà tressqu xhieda oħra mid-difiża. Fid-digriet tagħha il-qorti osservat li l-punti li l-akkużat xtaq jiċċara kienu diġà ġew indirizzati waqt seduti preċedenti. Żiedet tgħid li l-liġi ma tippermettix li xut jerġa' jixhed biex jirrispondi għal punti li joħorġu minn xhieda oħra wara x-xhieda inizjali tiegħu. Għaldaqstant, it-talba tad-difiża ġiet miċħuda. Intant, żewġ xhieda oħra li kellhom jiġdu naqsu milli jidhru fil-qorti u issa l-każ se jitkompla fit-18 ta' Mejju.